Viżjoni Malta 2050 li tnediet fl-aħħar jiem u tinsab għal konsultazzjoni pubblika tqis lin-nies bħala nies. Dan kien il-messaġġ editorjal ta' Times of Malta li tratta din il-viżjoni. Bit-titlu People are not just economic contributors, l-editorjal jagħti elenku tal-prinċipji li l-Viżjoni Malta 2050 se tkun qed tħaddan b'mod partikolari dak li tħares lil minn numri ekonomiċi biss. Dal-editorjal faħħar il-fatt li din il-viżjoni minħabba l-miri dettaljati li għandha se tkun qed tolli l-livell ta' kontabilta fejn jidħol it-twettiq tal-politika lokali. Il-ġurnal elenka l-fatt li jekk pajjiżna jimxi fuq l-indikaturi msemmija fosthom l-indiċi tal-benesseri u l-indiċi tal-iżvilupp uman tal-ġnus Magħquda se jkun qiegħed jieħu kont ukoll ta' aspetti oħrajn li l-kejl tradizzjonali tal-prodott gross domestiku ma jikkunsidrax. Fl-isfond ta' qatt miri prinċipali fosthom kif idħul medjan għandu jiżdied biex jisbuq il-medja tal-Unjoni Ewropea, l-editorjal awgura li l-viżjoni tiġi implementata b'suċċess u jekk dan ikun il-każ din se sservi ta' ġid kbir għal pajjiż kollu.